Francis Zammizzemek kien elett membru tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista u li rebaħ l-elezzjoni każwali għal post ta' Therese Comodini Cachia li llum hija membru tal-Parlament Malti. B'hekk jingħaqad ma' David Casa u Roberta Metsola bħala tielet Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Zammizzemek kien favorit li jirbaħ din l-elezzjoni sa mill-bidu, anke minħabba l-esperjenza li għandu u l-fatt li l-appoġġ li kien kiseb fl-elezzjoni tal-2014 kien ferm aktar minn dawk li kontestaw l-elezzjoni każwali miegħu. Iżda bħal f'kull elezzjoni każwali wieħed ma jkunx jista' jbassar b'ċertezza, u fil-fatt kien hemm proċess fejn waqgħu kandidat wara ieħor sakemm Norman Vella u Francis Zammizzemek spiċċaw l-aħħar snin, għalkemm Zammizzemek żamm vantaġġ il-ħin kollu. Kemm Vella u kemm Zammizzemek kienu kandidati fl-aħħar elezzjoni ġenerali iżda ma ġewx eletti. Wara li kien elett, Zammizzemek, li ftit ta' snin ilu kien ikkontesta wkoll għall-kap tal-Partit Nazzjonalista, għalli ħares il-qudiem lejn dan il-kapitlu ġdid f'ħajtu u tenna li se jkompli jħu sem anki fil-kumitat li kienet tieħu sem fihom Therese Comodini Cachia.